Il-policy mħabbra mill-Gvern dwar l-impjiegi mhijiex biżżejjed jekk mhux se jsir xi ħaġa biex ikunu indirizzati l-problemi li qed jinbtu mill-qasam tal-edukazzjoni. Dan, fi ftit kliem, kien il-messaġġ tal-editur tat-Times ta' Tnejn f'reazzjoni għall-istrateġija tal-Gvern dwar l-impjiegi li kienet preżentata ftit tal-jimilu. L-editur jgħid li huwa inutli li l-Gvern Malti qed jonfoq il-miljuni fl-edukazzjoni jekk is-sistema edukattiva tagħna għadha qed tfalli, jekk qed nibqgħu l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea bi studenti li jitilqu mill-iskola kmieni u jekk qed nibqgħu nipproduċu żgħażagħ mingħajr ħiliet. Governanza politika apparti, l-edukazzjoni hija l-kwistjoni nazzjonali l-oħra li l-aktar li teħtieġ eżerċizzju ta' ħsieb profond, jgħid l-editorjal, u hemm bżonn li jiġu indirizzati mistoqsijiet skomdi dwar dan il-qasam. Bħal pereżempju għaliex tfal minn klassijiet soċjali l-aktar batuti qed jibqgħu fost l-aktar li jfallu fl-edukazzjoni tagħhom, u għaliex dan iċ-ċirku vizzjuż ta' povertà u edukazzjoni baxxa qed jibqa' ma jitkissirx. Jistaqsi dwar it-taħriġ li qed jingħata lill-edukaturi u jekk is-sistema tal-istipendji ix qed taħdem tajjeb biex tidderiġi studenti foqsma li jistgħu jgħinuhom isibu xogħlijiet adattati. Il-futur tax-xogħol f'pajjiżna dejjem se jiddependi fuq it-titjib fil-ħiliet ta' dawk li joħorġu mis-sistema edukattiva tagħna. Jiġifieri li min itemm l-edukazzjoni fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ikollu ħiliet li huma mitluba mill-qasam tax-xogħol. L-edituri kompli jgħid li żgħażagħ li bħalissa qed joħorġu mill-iskejjel mingħajr ħiliet qed jispiċċaw vittmi ta' esploitazzjoni anke fl-isfond tar-realtà ta' cheap labor tal-ħaddiema barranin. U għalhekk li s-suq tax-xogħol jeħtieġ tibdil drastiku, madankollu din mhijiex ħaġa faċli u l-Istrateġija Nazzjonali dwar ix-xogħol ma tagħmel l-ebda referenza dwar kif il-ħaddiema tagħna se jkunu qed jingħataw ħiliet aħjar li jkunu jistgħu jissarfu f'xogħlijiet biħla sola.